Memorandum of Understanding firmat bejn il-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali ta' pajjiżna u l-Kambodja se jżid aktar il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fir-rigward tal-adozzjoni, xi ħaġa li bħalissa mhix aċċettabbli. Il-Ministru għall-Affarijiet Soċjali tal-Kambodja spjega kif il-proċess tal odozzjonijiet ma' pajjiżi oħra kien waqaf lura fl-2011 minħabba diversi problemi soċjali b'mod speċjali traffikar ta' tfal. Il-Ministru Michael Farrugia għan li l-sena ilu Malta kienet mill ewwel pajizi fl-Europa li bdit proċess dwar l-adozzjonijiet. Issa ser terġet kum min tal ewwel li dotta tfal t falm kambodja Dan il-Memorandum of Understanding il-Kambodja mux bis t-firmaħ ma pajizna izdaw kol ma Spanja u l-Italja. Il-lum istiġillajna dak il-ftajim permezz tal-dan il-ftajim ta' memorandum of Understanding illi sa jkun qed wassal biex Malta hija pajjiż ġewwa l-Unjoni Ewropea illi ffirma mal-Kambodja dwar il-possibilità ta' adozzjonijiet minn dak il-pajjiż. Il-Ministru tal-Kambodja konkluda billi qal li l-adozzjonijiet huma priorità b'mod speċjali għat-tfal biex ikunu jistgħu futura ħjar f'pajjiżi oħra fejn il-familji l jieħdu din ir-responsabilità. Minna il-Ministru Michael Farrugia temijajt li ser ikomplu jisiru diskussjonijiet fis sinħat li ġejjien biex jittihdu l-ħjar deċizjonijiet f'dan ir rgħart bla naħħari jikun il ħarsin ta' dawk li ser għaddottati.